Il-pandemija uriet li jekk ikollok gvern b'saħħtu huwa ta' vantaġġ biex tirrispondi għaliha. Dan kien il-messaġġ mirqum li kitbet Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela f'artiklu fuq il-Malta Today. Sena minn mindu żewġha ħal ġurament ta' Prim Ministru ta' Malta, Lidja Bela qalet li wara sena ta' sfidi għandna nistennew żminijiet isbaħ. Staqsiet, x'kien jiġri kieku ma kienx servizzi tas-saħħa b'xejn, kieku l-qasam tas-saħħa ma kellux ir-riżorsi neċessarji. Immaġina kieku minflok il-gvern en lin-negozji għad gallerija u m'għamel xejn. Kemm negozji kienu jsalvaw minn dan iż-żmien ta' sfida bla preċedent? Staqsiet b'mod pertinenti fl-artiklu tagħha Dr. Lidja Bela. Hawnhekk qalet li s-sena 2020 urietna ta' bilħaq li l-istat mhuwiex xi ħaġa stratta li ma tidirx iżda huwa l-akbar ħajt tal-ken li għandna. U għalhekk li rridu nżommu l-isforzi maqudin tagħna ħalli flimkien nerġgħu nsaħħu l-andament ekonomiku f'pajjiżna. Lidja Bela sostniet li din is-sena għandha tkun l-ewwel sena l-bidla gradwali. Qalet li l-pandemija urietna li flimkien nistgħu nagħmlu bidliet żgħar ta' benefiċċju fosthom għall-ambjent. Il-kwistjoni tat-tibdil fil-klima turina li jeħtieġ nagħmlu l-istess. Qalet li s-sena l-oħra ġelitna nifhmu aħjar lil min qed ibati għaliex huwa vittma ta' vjolenza domestika, tas-solitudni u anke tal-faqar. Dawn it-temi soċjali wasluna għal aktar ħidma fost il-komunitajiet u din il-ħidma trid tibqa' għaddejja. Qed ifetx dawl ġdid, ejja nħalluh jurina żmien aħjar, qalet Lidja Bela fit-tmiem l-artiklu tagħha.